Il-pulizija rnexxilha tkisser ċirku ta' traffikar ta' droga bejn Malta u Għawdex fil-port tal-Imġar Għawdex it-tlieta wara jiem ta' investigazzjonijiet u osservazzjonijiet mill-iskwadra ta' kontra droga brabta ma' attivitajiet suspettużi bejn Malta u Għawdex. Ġie arrestat Nenad Kovacic ta' 45 sena mill-Kroazja. Fit-tfittxija fil-vettura tiegħu instabu 18 kilo sustanza suspettata kokaina. Il-pulizija qalet li tfittxijiet komplew fir-residenza fejn jgħix fix-xahar Għawdex. Hemmhekk instabu 58 kilo oħra sustanza suspettata kokaina kif ukoll diversi pjanċi ta' reġistrazzjoni ta' vetturi differenti. Sejbiet li tefgħu aktar dawl fuq operazzjoni mifruxa ta' traffikar ta' droga. Il-valur totali ta' 76 kilo droga fit-triq huwa ta' 9 miljun euro. Il-Kroat tressaq il-qorti ta' Għawdex l-4 wara nofsinhar quddiem il-Maġistrat Simon Grek. L-ispetturi John Howard u Alfredo Manjon xlew lil Kovacic b'importazzjoni, possess u traffikar ta' droga u li jassoċja ruħu biex jitraffika. Il-Kroat ġie akkużat ukoll li saq karozza mingħajr liċenzja u pulza tal-assigurazzjoni. Fl-awla mlibbes il-bulletproof vest u bl-istess ilbies shorts u flok li ġie arrestat bihom it-tlieta. Kovacic ċaħat l-akkużi imma ma talabx għal-ħelsin mill-arrest u mill-binja tal-qorti f'Għawdex u għattieħed fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.